قبلهم على اليد. كيف انتم وحبيبتانا اللي قد تجروا برا في صحانها تاكلوا شي بنانا يو بخلصا وقفتوا من كلش وانت سيبي الترالا. اي دونكار. Mela, sinjur, jek taraw xaġa interessanti dejjem ibatulna fuq shooter@danusandokkom minn batilna ħanatu kasom għax għandna ruxmata każijiet. Ma bil-mod. Ħallum ħafna nies off. Imma daw le. Daw min? Daw. Daw, tal-gożu ċenil. Dawk ukoll imma dawn le. Daw min? In-naħal ja ħażra, n-naħal dejjem għaddejjin fi-xogħol. Mit-tnejn sal-ħadd għaddejjin min jimxi min iddakkar min jitfa' min fittex in-nektar biex jagħmel għasel tajjeb u jibri x-xejn. Diki, hemm naħla ħdejja. Xiġifieri hemm naħla ddakkar il-fjuri? Mhux fjuri għax joqgħod iqallef fil-boros biex jiġbor il-fliexkan tal-BCRS tal-hekk qisu naħla. Ejwej, ħafna qra, m'intix ikkonċentrat illum. Sorry. Inti taf kemm kbira l-importanza tan-naħal. Iżda iktar mu qed imur iż-żmien, iktar daw in-naħal qegħdin jonqsu. Taf għaliex qegħdin jonqsu? Nasab għax mhux ikonna tfal. Fuq in-naħal nitkellmu mhux fuq l-umanità. Il-biċċa ta' xogħol qed jonqos l-abitat naturali tan-naħal għaliex għax flok eliqi u fjuri u siġar x'qed nagħmlu nwaqqgħu nixkanaw u nibnu l-konkos u mill-konkos mhux li ħajoħroġ xi tant għasel le. Le. Imma. Jiena llum xtaqt li forsi nifmu ftit lil daw in-naħal huma organizzati, kulħadd b'xogħlu, imbagħad hemm ir-reġina, u mbagħad isemmlu l-għasel, u mbagħad hemm is-soldati, nixtieq xi dokumentati kemm kif. Nagħmlu hekk jien. Inti trid kif ikunu manqas minn in-naħal. Ħalli fid, ħammur nagħmellek wieħed. Wasal il-ħin biex nagħmlu dokumentarju serju dwar in-naħal issa. Fija ked int ħaqgħod titellifni, int suppost tgħinni, mhux tkellimni. San-naħal fihom biċċa xogħol biex tiffilmihom. Allura minflok ħaniffilmi għan-naħal, ħansib nies li jagħmlu wirid għan-naħal. Ejja, żomm, u ejja ġis sekondi, ejja. Ġis sekondi! Ma trid, ġu. Issa kemm impoġġilek naqadaw wara. Din il-ħin kollu tbit xogħla, bit. Tbit? All right. Imbagħad hemm dawk in-naħal illi jaħdmu. Qed tara kemm taħdem, imbagħad tkun titmażżar, itmaħħom. Cool, ha? Hekk, imbagħad tibda tipproduċi x-xema u tibni imbagħad tidħol stor tal-ikel. U finalment tfittex in-nektar il-polin, fittex naqa' polin. Qed tara dak sib. Issa inti ħatoqgħod lir-raġel, oqgħod hemm ħawaħħallek. Titlaq ukoll dawk li jgħidulhom permonis, għandek permonis. Naf x'inhuma? Bihom tikkontrolla l-kumplament tal-kolonja sħiħa u taf kemm tgħix għal aktar minn 5 snin. In-naħla? Ġivint iktar minna. Hemm in-naħal l-irġiel. Dawn xogħolhom biss. Li għandhom li wara li imutu. Jekk ma qabel ix-xitwa, igarawhom il-barra mill-bejda u jgħixu taf kemm 8 ġimgħat biss. Min ġimgħat. Tista' tmut li. Wara miet. Okay. Proset b'xi mod fimna, bravo. Snijat imbri, vera, ħanajdlek. Sinjuri, issa biex naf li għamlu ħafna ġid dan naħal, imma jikdmu wkoll, u jtuk ix-xewka kamikaze x'mallejtu ilek bombom imutu. Issa biex insenilkom raskom intu f'xeda ikun hemm 60,000 naħla. Ħafna. Issa biex inti tmut mill-attak sakemm ma tkunx allerġiku għax hemm mod ieħor, iridu jiftehmu 1500 minn dan naħal u jgħidu għantulu f'daqqa. Ħafna. Li jiġu 1.7%. Isak qed tgħid, in-nies li votaw l-alternattiva jduru għalik. Ejwejja, imma l-mistoqsija naħseb xorta tistaqsuwina. X'għandek tagħmel meta tikdmek naħla? Ħalliha fidi ħammur jien. Għedin hawnhekk ma' ħabib tiegħi wkoll Jan Kirkop, Dr. Jan Kirkop. Ħajtlek dott, x'ma tax dott. Jekk tikdbek naħla, x'qed tagħmel realistikament? Forsi tweġġin qas u ma jkun hemm iktar riperkussjonijiet. Tista' żarrata kif qed int. Eżatt. Hemm rimedji naturali x'wieħed jista' jagħmel, importanti tneħħi x-xewka. Tlaħlaħ l-erja u tista' tapplika silġ, u mbagħad tista' hemm rimedji naturali bħall-lasel, baking soda ukoll jafjejn, hemm min jgħid it-toothpaste jafjejn. Però jeżistu wkoll affarijiet mediċi li wieħed jista' japplika fuq il-gidma jkunu abbażi ta' steroid, nużawhom anke l-griem tan-nemus.
imma xogħolhom huwa li itaffu ir-reazzjoni tal-valenu tax-xewka, iwetu l-ħmura u allura tkun muġuħ inqas. Min huwa allerġiku min jaf li huwa allerġiku għandu jżomm l-EpiPen fuq. Tkun siringa u għandu jieħodha minnu fih biex jilqa' biex ma jkollokx dik l-anaphylactic reaction li tkun reazzjoni ta' allerġija qawwija. U dak kien kollox minn Dr. Jan Kirkop. Grazzi, Dok. Grazzi lilek. U jekk tikdmek naħlaq, issa taf xi tittamel. U dak kien xute, iżel